Infrastruttura Malta qed ittemm it-tieni fażi tal-proġett tal-Marsa b'atta xogħlijiet fit-Triq il-Marsa li taqqat ħal-qormi mat-Triq Għal-Domoro fil-Marsa. It-tarf tan-naħa tan-nofsinhar ta' Triq il-Marsa hekk kif tingħaqad ma' Triq Għal-Domoro biswit iċ-ċimiterju tat-toroq se tkun magħluqa bejn l-1 u 16 ta' Settembru. Il-kuntratturi ta' Infrastruttura Malta se jtemmu l-aħħar xogħlijiet tal-korsijiet ġodda li nbnew fid-direzzjoni tal-Belt Valletta fit-Triq Għal-Domoro u tas-sistemi tad-distribuzzjoni tas-servizzi ġodda. Dawn il-korsijiet ġodda u s-sistemi ta' taħtom se jingħaqdu ma' dawk ta' Triq il-Marsa u ta' Triq il-Gvern Lokali. Minħabba dan l-għeluq, is-sewwieqa li jivvjaġġaw minn Triq il-Marsa minn ħal-qormi se jiġu gwidati biex jużaw ir-rotta alternattiva mit-toroq taż-żona industrijali tal-Marsa li twasslek għal Triq Garibaldi. L-aċċess minn u lejn Triq il-Marsa minn ħalluqa u miż-żona industrijali tal-Marsa se jibqa' miftuħ. Fid-direzzjoni bil-kontra, peress li l-ħruġ minn Triq Għal-Domoro lejn Triq il-Marsa se jkun magħluq, meta tkun trid tmur lejn ħal-qormi trid tuża l-istess rotta alternattiva billi minn Triq Garibaldi iddur lejn iż-żona industrijali tal-Marsa. Tista' wkoll tibqa' għaddej fi Triq Għal-Domoro u ddur lejn ħal-qormi mill-Marsa Ħamrun Bypass. Il-proġett li qed jitwettaq f'diversi fażijiet jinkludi l-bini ta' toroq ġodda, 7 pontijiet u korsiji għal-mixi u għar-roti, filwaqt li se jnaqqas b'mod drastiku il-ħin tal-ivvjaġġar u tniġġis tal-arja. Intant, l-Aġenzija ħabbret ukoll li se tibni mill-ġdid triq il-linja f'Ħattart. Ix-xogħlijiet jinkludu l-bdil ta' servizzi u tneħħija tal-wiċċ ta' triq eżistenti biex tinkesab b'saffi ta' asfalt.